Minkejja l-weda tal-gvern li joħloq awtorità ġdida li tirregola l-industrija tal-kostruzzjoni, din sissada ma ġietx fis-seħħ bil-Kamra tal-Inġiniera issostni l-appell tagħha biex din l-istituzzjoni tfittex tidħol fis-seħħ. Il-Kamra tal-Inġiniera sostniet l-appell tagħha anke fid-dawl ta' nirien li ħakmu lukanda ta' 5,000 Londra il-Mandarin Oriental. F'dan il-każ kien hemm bżonn 120 pumpier u 20 vettura ta' attività nar biex jikkontrollaw in-nar li ħakem il-lokanda ta' 12 solar qrib Hyde Park u li 50 ħin infirex ma' diversi solari iżda fortunatament ġie kontrollat malajr. Fid-dawl ta' dan l-inċident li seħ biss ġimgħa wara l-aktar proġett ta' restawr li qatt din il-lukanda, il-Kamra tal-Inġiniera għal darb'oħra fakret fl-importanza li jkun hemm awtorità li timmonitorja d-diżinn tal-inġinerija kif suppost u l-ġestjoni adekwata tal-faċilitajiet tal-bini. Il-Kamra tal-Inġiniera tenniet l-appell lill-Gvern biex imexxi l qudiem dan il-proċess li għandu jkun katalista għal bidu ta' proċess holistiku li wassal għal regolamenti tal-bini lokali li għandhom ikopru wkoll l-aspetti tas-sigurtà tan-nirien. Saħet li regolamenti għandhom jinkludu wkoll rekwiżiti għal spezzjonijiet regolari fis-sistemi użati u għalhekk m'għandha ssir l-ebda distinzjoni bejn bini residenzjali u dawk li mhumiex. Il-Kamra tal-Inġiniera temmet billi sostniet l-appoġġ tagħha mal-entitajiet relatati għax temmen bi sħiħ li għandhom ikunu żgurati s-saħħa u s-sigurtà pubblika.